wieħed ma jafx fejn, meta u lil min ħajloqot emerġenza. Mela f'każ ta' emerġenza, wieħed għandu jkollu idea x'għandu jagħmel biex ma jippanikjax, biex ikun jaf kif għandu jagħti l-ewwel għajnuna b'mod sikur mingħajr ma jpoġġi lilu nnifsu fil-periklu jew inkella lil ħadd ieħor fil-periklu wkoll. Għalhekk aħna dejjem inħeġġu biex in-nies jitgħallmu l-ewwel għajnuna u dan tista' tużhom kuljum kemm id-dar kemm fuq il-post tax-xogħol kif ukoll fit-triq għax ħadd ma jaf meta tista' tinqalgħalek xi emerġenza. Jekk xi ħadd ikun qiegħed jiekol u jkun qed jixraq u jkun qed jifga, ma tistax tistenna l-ambulanza biex tiġi wara 10 minuti kwarta, inti trid tirreġixxi dak il-ħin. Mela inti hemmhekk għandek potenzjal li b'daqsxejn tagħlim li tieħu tista' ssalva ħajja ta' bniedem billi tagħtih l-ewwel għajnuna u tneħħilu dik il-blokkiġġ li jkun qiegħed jimblukkalu il-pajp tan-nifs. Għandek każijiet oħra wkoll fejn wieħed jista' jieqaf jieħu n-nifs u tieqaflu qalbu wkoll. Mela inti tista' wkoll bit-taħriġ li tingħata tista' dik il-qalb terġa' tibda tħaddimilu, terġa' tieħu n-nifsiet sakemm tiġi l-għajnuna professjonali. Hemm każijiet oħra fejn xi ħadd jista' jitlef ħafna demm. Jekk inti ma twaqqaflux id-demm fil-ħin opportun, dak il-bniedem tista' wkoll titilfu.